Il-Fondazzjoni għall-Iskejjel Tada ħarġet stqarrija li fiha tgħid li ċ-Chairman u l-Bord tad-Diretturi jirrifjutaw bil-qawwi l-akkużi li għamel Filip Rizzo. Dan qal li bord ma appoġġjax is-suġġerimenti tiegħu biex allegazzjonijiet dwar Edward Caruana li kien jagħti pariri tekniċi lill-Ministru ikunu sottomessi għall-investigazzjoni interna u l-kwistjoni tmur ant il-Pulizija. Iċ-Chairman u l-Bord tad-Diretturi stqarrew li unanimament u bla ebda riservi kienu favur li Rizzo jieħu l-kwistjoni fejn meħtieġ sabiex issir investigazzjoni. Ftit li milu l-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol irċieva u aċċetta riżenja ta' Filip Rizzo minn kap uffiċjali eżekuttiv tal-Fondazzjoni għall-Iskejjel Tada. Fis-stqarrija tal-Ministeru tal-Edukazzjoni intqal li fl-ittra ta' riżenja Rizzo jagħmel allegazzjonijiet folot u bla bażi kontra l-Ministru Evarist Bartolo li b'xi mod jew ieħor żamm milli jirrapporta każi ta' allegazzjonijiet ta' korruzzjoni. Dan ġie miċħud kategorikament fl-ittra li l-Ministru bat lil Rizzo u li kienet ippubblikata. Jirriżulta wkoll li l-Ministeru tal-Edukazzjoni irrapporta allegazzjonijiet dwar tmexxija ħażina fil-Fondazzjoni għall-Iskejjel Tada qabel Rizzo. Iktar minn hekk il-Ministru Bartolo bat littra ta' Rizzo u tweġiba għaliha lill-Kummissjoni kontra l-Korruzzjoni, lill-Internal Audit and Investigations Department u lill-Kummissarju tal-Pulizija u offra l-kooperazzjoni sħiħa tiegħu. L-istess għamel is-Segretarju Permanenti bir-risposta tiegħu lis-Sur Rizzo fejn bat littra tiegħu lill-awtoritajiet imsemmija.